نكلموها. يسمني ماريا سالبيرة في العشية عنده 5 شهور ما نعرفش من تامنو تنسال همسايا هدنوب اللي نشتاق ليكم مغفور الدور تلستان يهدو ينبس تبني يكون نظيف الإرهام لقطع فوق الأرض يرى الوجهي ما يشرحش من الكاميرا قلبي ما ينستمعش لين تقربن ما نستعش من هبة لودي ولي عندي جافية سي كل نعمت في الساكريستية فيها ندوزة تاين chance لتوهنا الجريزمين للما صفراني يرقوا فيه حينضف ذنوب براني بحليفة فليتين روينا ما السير بنطلع بالهنينة الدور تلستان يهدو ينبس تبني يكون نظيف الإرهام لقطع فوق الأرض يرى الوجهي ما يشرحش من الكاميرا قلبي ما ينستمعش لين تقربن ما نستعش من هبة راديو لي عندي جافية سي كل نعمت في الساكريستية عليك وليا بروست hemmhekk lil Gressja. Kif inti Gressja? All right, All right, proset. all right. Proset tas-song. Grazzi. Ħanistinnek poġġi daqsxejn hawnhekk dejja jkollna ċans nitkellmu importanti li ngħidu telespettaturi tagħna u waqt li kienet tkanta Gressja kien hemm numru ta' televoting kollu jidher li daw kollha li jolbithom Gressja u l-kanzunetta tagħha fis-sagristija tistgħu tivvutawla billi ċemplu fuq number li kontu qegħdin taraw. Kif inhu għaddej is-sajf? All right. ħafna mpenji, kant u hekk imma. Jiena kont se ngħidlek inti ġeċek u l-baħar. Iwa bej waħed u ieħor ndaħħal qisu xi ftit ħin għall-baħar u għalija nnifsi wkoll. Tu pjaċi tmur waħdek jekk jew mal-familja? Mal-familja waħdi jiddependi wkoll iċ-ċirkostanzi tal-ġurnata kif ikunu. Għat li għandek ħafna kant imma inti kemm ilek Iwa. tkanta? Ilni minn kelli 8 snin, ġifri issa għandi 23 sena allura. Kif tipprepara, kif tagħmel għall-karriera qegħdin nitkellmu għall-kant, tmur training kull jum, darba fil-ġimgħa? Għandi l-vocal coach tiegħi li niltaqa' magħha Pamela il-vocal? Bezzina nsellmilha minn hawnhekk, fejn niltaqa' magħha darba fil-ġimgħa u ġieli anke aktar jiddependi wkoll jekk eżempju issa ġej l-Independence allura aktar minħejju ruħna biex bekk ikollna prodott finali li huwa tajjeb. Nselmilha minn hawn Pamela Pewna fli hija persuna dedikata ħafna. Ħafna. U jekk ikollha l xi ħadd tkun qed taħdem miegħu kemm jista' jkun tipprova tippreparah
bl-aħjar mod li tista'. Ekku. U għattajla kemm ġifieri bħalissa tkun qed tiffukaw ħafna għall-konkors għax kollok dal-konkors. Eżatt. Meta taħdem ma' Pamela taħdem biss fuq il-vuċi u nkella taħdem anke fuq il-performance tiegħek? L-ewwel li ma nagħtu każ huwa l-vuċi, però mbagħad finalment ukoll il-pakkett kollu. Ġifieri l-posture għax inti jekk ma jkollokx posture tajjeb il-vuċi ma tkunx edha 100% kollu, ġifieri hemm ħafna affarijiet li forsi telespettaturi ma jafuhomx iżda huma importanti. Jekk ma tkunx kanta daw l-affarijiet. Eżatt. Anke n-nifs il-mod kif tieħdu hekk huwa importanti wkoll. Tkanta kuljum f'xi postijiet, ġifieri apparti li tipprattikanti f'xi post partikolari jew inkella tagħmel il-festivals biss? Le, fil-fatt jiena għallima, allura għallima tal-Home Economics, pero nħuħsib ukoll il-choir tal-iskola San Andrea School imġar. Ma bħalissa qegħdin holidays? Qegħdin bil-holidays, pero bħalissa nkun qed nipprepara x'ħan għamel għas-sena d-dieħlet, tifhem? Għaliex ħafna jgħidu l-għallima għandhom holidays. Mela, tliet xhur jagħmlu xejn għandhom l-għallima, jgħodu l-morru l-baħar, ikantaw, għattara. Isma' di vera però, ma dan jiena nħoss li huwa stat ta' fadda. Hemm ħafna kantanti huma l-liema. Hekk jgħidu. Fatt, ġifieri. Jista' jkun anke ħabba l-personalità. Vera jkollkom iktar ħin fuq idejkom fis-sajf. Ekku. Ġifieri vera tkunu qed tippreparaw naħilkom il-kappell fuq hekk. Kif tipprepara għandek żewġ suġġetti li pjuttost fihom mix-xogħol għaliex Home Economics mhux sempliċement naħseb taqbad in-nose tivvinta xi ħaġa. Le mhux hekk. U barra minn hekk nagħlem hospitality wkoll, ġifieri. Għandek suġġetti varji. Varji imma le għall-qalbi ħafna ġifieri fil-karriera tiegħi professjonali tiegħi. Ħanajdlek ħafna mill-ħin isir wara l-iskola, ħafna mix-xogħol isir wara l-iskola. Però meta inti tkun qed tagħmel xi ħaġa li tħobb, il-ħin aqsar ħaddej, jiġifieri. Allura għall-qalbi ħafna hemm f'dak li qed nagħmel. Kemm li huwa tal-kant u kemm huwa tal-iskola, ġifieri tnejn li huma tuħu pjaċir. U xejn dvarja naqra inti wkoll, ġifieri. Li taqta'. Taqta' daqsxejn mir-rutina tgħinek. Bħalissa ġifieri tkun għaddejja fis-sajf. Holidays, tu pjaċir is-sifer, jew inkella ma tkun taf li għandek konkors sajt li ara. Ħan nifokka fuq hekk. Eżatt. Għax hawn min jgħidlek isma' nippreferi nirrilassa ftit għax naf il-lista ġejjin 15 li ħajkunu Gazzawn hawn min jgħidlek li aħjar jekk għandi mmur holiday mmur wara. Eżatt, dis-sena fil-fatt kont se nippjana, però ħabba li jinqalet l-opportunità tal-Festival Kanzunetta Indipendenza, jisek ħabba li kollok intervisti fuq ir-radio, fuq it-televiżjoni, rehearsals, l-aħjar li jisek taqta' naqra mbagħad ħalli tieħu break żgħir. Tieħdu wara. Wara, eżatt. Għandek xi ħolm hekk timmaġina lilek innifsek tixtieq xi ħaġa pereżempju partikolari? Bħalissa tnejx il-ħajja li dejjem xtaqt, allura edha tajba kif jien. Nixtieq inkompli bil-karriera tal-kant, navvanza wkoll f'dak li għandu x'jaqsam mal-kant. Meta tajt avvanza x'tixtieq li tarak tagħmel? Pereżempju kuk kelli ngħidlek minn hawn 10 snin oħra, kif tarak? Minna u 10 snin. Fil-karriera tal-kant. Forsi kunu jafuni aktar in-nies minna u 10 snin oħra. U forsi jekk Alla jrid nipparteċipa anke barra minn Malta diġà kelli opportunitajiet, però. Kellek iċċess fejn mort? 3 snin ilu mort Majori, Canzoni del Mondo, fejn ħadd premju mill-ġurija esperta. Kienet esperjenza sabiħa li xinti siltaqa' ma' kantanti stabbiliti barranin u kif ukoll minn kulturi differenti. Kif kellek ċans ma li jsir dan il-kuntatt ma' barra? Kif ħadmet? Kont klassifikajt fit-tieni post fl-Anja tal-Poplu u l-Anja tal-Poplu tawni l-opportunità li bħala premju insifer barra minn xtutna fejn tajt prestazzjoni tiegħi hemmhekk. Meta tkun barra minn Malta, meta tkun Malta, tara xi differenza meta jiġu għal dal-festivals ta' kant? Għax tisma' verżjonijiet differenti. Hemm min jgħidlek aħna l-istess, hemm min jgħidlek aħna aħjar u hemm min jgħidlek li għadna lura. Ħassejt li aħna noħduhom bis-serjetà l-affarijiet. Aħna, Maltin iktar Iva. Però mbagħad ċertu organizzazzjoni tkun kemm xejn differenti, anke l-mod
kif jagħmlu rehearsals huma. Bħala show inti titkellem in Eżatt, ġenerali, ma mbagħad eżatt. il-kantanti aħna noħduha aktar Noħduhom bis-serjetà. aktar bis-serjetà. Fil-fatt anka ċertu kantanti Maltin li nafu kol minn sħabi li immorru ħafna tajjeb imbagħad meta niġu biex immorru. Ħafna Maltin barra minn tisma' li xtutna. jsifru jkollhom suċċessi, Eżatt. ġifieri Għaliex inkunu 100% lesti għal-festival. nippreparaw ħafna iktar jom. Isma' Eżatt. jiena il-konkors issa llum il-ġurnata l-konkors Indipendenza Malta nistgħu ngħidu li jiġi stabilit mhux Eżatt. ħażin fix-xena tal-mużika. Però kemm inna nintervistaw il-kantanti, kulħadd jaħdem kważi kull jum b'xi mod jew jipprattika lilu nnifsu Ekku. għall-festival hemm min għadhom ma jafux jekk issa jkunu fil-finali jew le. Pero xorta nidħlu għalija bis-serjetà, ġifieri inti sessa dak hemm għatli ftit ilu, isma' ninsa l-insifer għalissa għaliex Eżatt. kemm jista' jkun nikkonċentra u jekk għandek opportunità li tippromota lilek innifsek ma titilfux. Mhux hekk ikun. Ġifieri tuħu pjaċir tisma' lil dak li jkun. Jekk impoġġu li Malta naħdu daqsxejn iktar daqshekk bis-serjetà. Jekk impoġġu l-karriera tal-kant daqsxejn fil-ġemp. Tarak tibqa' teacher tal-home economics jew tarak tagħmel affarijiet differenti oħra f'ħajtek. Ħanajdlek li tkun għallima hija xi ħaġa li nemmen li titwiled biha. Hija vokazzjoni. Hija vokazzjoni, eżatt. Allura naħseb hija diffiċli li nitlaq mill-vokazzjoni li dejjem kelli. Sissa jiena kull ma ilni nagħllem sena li xadni kif gradwajt f'Novembru li għadda. Allura għadek daqsxejn tal-ferħana mela bħalissa. Però ma nixtieqx li nieqaf bl-istudji tiegħi, anzi pjuttost nixtieq li navvanza biex finalment ukoll inħares aktar lej nutrition għaliex hija area li nħobba ħafna. Bħalissa mhux biss naħseb bħala għalliema, però il-mod sejwa għandna problema bħala poplu in ġenerali. Il-mod ta' kif nieklu imbagħtu ħafna il-fatt minna warajk għandi il-mistidna Carmen u tgħidilna ħafna kemm huwa importanti noqogħdu attenti li nieklu. Naħseb għadek kemm semmejt li tidħol fis-sezzjoni tan-nutrition mux biss tkun teacher, l-lum saru l-lum ġurnata jisfittxu ħafna jmorru għal-nutritionist, mux biss li mmorru l-ġim, pero infittxu li nitalmu niklu aħjar il-problema naħseb ta' Malta. Id-dita tagħna, ma nafx taqbilx miegħek, kemm inti iżgħar minni, iktar minn 10 snin iżgħar minni. Jew qatt ma konna mal-min, allura nfittxu iktar li nitalmu. Naħseb l-hemmhekk mixjin. Il-Maltin qed ikunu aktar aware tad-dita tagħhom mhux qed jiklu, ġifieri u nemmen li bħalissa ma tantx qegħdin tajjeb ħafna. Laqgħa xejn maħna tajjeb. Għalhekk ngħid naħseb ifittxuha ħafna saru li Allura jippruvaw. naħseb li però hemm ħafna nies li qed jippruvaw li dik hija xi ħaġa li diġà hija tajba. Ma di bħal meta xagħtu aware li għandu l-problema. Imma mbagħad eżatt. Għadha tipprova tfittex Alla jgħinuna. Sa jiena nirringrazzjak ħafna tal-li ġejt hawnhekk. Nawguralek il-komplament tas-sajf it-tajjeb u nawguralek għall-konkors Kanzunetta Indipendenza. Minn hawnhekk għattilhom illi għandna l-Carmen.